86% tan-nies li pparteċipaw fi stħarriġ tal-Misko dwar il-livell tal-għajxien saħqu li fl-aħħar 3 snin il-ħajja qolitilhom, 1% biss jgħidu li l-ħajja raħset. Fil-waqt li meta ġew mistoqsija x'in il-problema ewlenija li qed iħabbtu wiċċhom magħha bħalissa, 26% saħqu li hija indubjament l-għoli tal-ħajja. Din hija r-realtà li l-poplu Malti Wawċi qiegħed jgħix ta' kuljum taħt gvern laburista illi minkejja ir-retorika partiġana sabiħa ta' dak il-partit suppost soċjalista immexxi minn Robert Abela, iċ-ċittadini qed jgħixu ħajja ferm differenti. Dan kif 59% tal-Maltin qed jgħidu li mhux komdi finanzjarjament daqskemm jixtiequ. Mistoqsija minn Net News dwar dan, il-Ministru Laburista Miriam Dalli saħqet li l-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja tinteressa lill-Gvern iżda xejn aktar minn hekk. L-għoli tal-ħajja hija ixu li lilna tinteressana bħala kabinett u naraw li nindirizzaw il-ħin kollu. L-nies nista' naċċerthom li jekk hemm gvern li kapaċi jindirizza l-għoli tal-ħajja huwa dan il-gvern. Madankollu 65% tan-nies insistew li fl-aħħar 3 snin ma kinux qed jgħixu b'mod komdu bil-flus daqskemm jixtiequ. 20% tal-parteċipanti saħansitra jgħidu li qed jaqilgħu inqas flus. U 19% oħra jisħqu illi il-livell ta' għajxin tagħhom mar għall-ar. Iżda meta kienet mistoqsija x'soluzzjoni konkreta qed joffri l-Gvern ta' Robert Abela, il-Ministru Dalli insistiet illi l-Gvern innifsu huwa s-soluzzjoni u li jekk ma jogħġbokx mhux problema tagħha. Dan il-Gvern jaċċerta ruħu li jkun qed joffri kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies. Però soluzzjoni m'għandekx. Tajtomlok is-soluzzjonijiet, issa jekk is-soluzzjonijiet lilek ma jogħġbux dik problema li mhijiex problema tiegħek. Net News tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise u ex-kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Gert Farrugia. Mistoqsi kif qed taffettwah l-għoli tal-ħajja ir-raġel illi fil-pożizzjoni li nħatar fiha qed idaħħal mal-500 kuljum saħa illi l-livell tal-ħajja tal-maġġoranza qiegħed tajjeb ħafna. Lilek, kif taffettwak tinnota differenza fix-xirja pereżempju? Sa fejn naf jien, anke minn statistika tal-Eurostat allura, l-arm statistika tal-Unjoni Ewropea juri li l-livell tal-ħajja tan-nies Maltin fil-stra maġġoranza tagħha hija f'livelli tajbin ħafna. Madankollu meta kien iffaċċjat bl-istatistika tal-istħarriġ tal-Misko fosthom illi 69% tal-pensjonanti mhumiex kuntenti daqskemm jixtiequ, Gert Farrugia farfar b'dan il-mod. Kif tiddeskrivi pereżempju li għandek 69% madwar 70% tal-pensjonanti li qed jgħidu qed jgħixu ħajja komda bil-flus li qed jagħlgħu? Jiena fil-rwol tiegħi bħala kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise ma nistax inwieġeb mistoqsijiet politiċi. Francesco Catania, Net News.